F'diversi kitbiet ta' opinjoni fuq il-Gazzetta tal-Ħadd ikomplu jiġdu kif l-estremisti tal-establishment tal-Partit Nazzjonalista qed ikomplu jerfgħu rashom. Fil-fatt kitba fuq The Sunday Times l-ex Chief of Staff ta' Austin Gatto fundatur tal-Aqda Estremista Nazzjonalista Repubblika Manuel Delija qal il-kap tal-PN Alex Borg fl-elezzjoni ġenerali ta' 30 ta' Mejju kiseb ammont ta' voti simili ħafna għal dak li kien ġab Simon Busuttil fl-elezzjoni tal-2017. Alex kon Delija jekk il-livell ta' appoġġ baqa' simili, il-PN għandu jkompli jikkritika lill-Gvern Laburista bl-istess mod li kien jagħmel Simon Busuttil. Minn barra hekk ħaten Beppe Fenekadami kif inkassar reġa' qatta bla ħabel f'attakki sfrenati din id-darba fuq Ricky Caruana. Huwa qal li Ricky Caruana huwa propagandista tal-Partit Laburista u qed jitħallas biex jagħmel programmi fosthom fuq ix-xandir nazzjonali illi skontu deskrivihom bħala bla moħħ, vulgari u ħamalli. Fil-fatt tenna li Ricky Caruana mhux talli għandu jitneħħilu l-programm imma qatt ma kien denju li jidher fuq ix-xandir nazzjonali. Fil-gazzetta The Malta Independent, id-deputat nazzjonalista Derin Karabot tenna li l-Partit Laburista jinsab fl-aħħar stadju tiegħu u se jispiċċa fix-xejn fi żmien li ġej. Karabot irrimarka wkoll li skontu in-nifs ġdid tal-Partit Nazzjonalista beda jinħass anke fil-kuruturi kollha tad-Dar Ċentrali f'Tal-Pjetà.